Għaddejjin ġmielhom it-tħejjiet ta' loġistika biex finqas minn xahar titella l-15 edizzjoni tal-maratona ta' 60 sija futbol u volleyball Bris Putino Cares. Festa l-familja kollha li matula jkunu bosta dawk li esperjenzaw l-imrar tal-ħajja u ġew bżonn l-għajnuna ta' Putino u jaqsmu l-esperjenza tagħhom mal-pubbliku. Ewlenin fosthom se jkun hemm iċkejken King de Battista li m'għandux bżonn introduzzjoni kif l-aħħar xhur sera il-qlub ta' bosta bl-istorja tiegħu u li propju se jkunu li jaqta' żigarella u jiftaħ il-maratona. Iltqajna ma' Mr. Kane fil-jum li ibnu kienet jieħu l-aħħar trattament ta' kimoterapija fil-ġlida tiegħu kontra l-kanċer. Ifhem kienet triq saw, triq twila, kien għaddejjin fuq sena non-stop. Il-fatt li spiċċa l-kimoterapija naħseb jena dasik kull baħt il-lotterija. Kienet sena ta' sfidi kbar. Mr. Kane, viżibilment emozjonat, jgħid li ma jfissirx li għax spiċċa l-kimoterapija rebaħ il-battalja. Fem l-ikbar sfida naħseb jena kienet meta kellna morru barra mixtutna għall-operazzjoni sinifikanti ħafna li hawn Malta ma ssirx. Li taqsam il-baħar ukoll biżżejjed, naħseb wara għal xi ħataqsmu. U ma bejn 60 u 90 pazjent li ta' kull xahar jiġu bżonn l-għajnuna ta' Putino Cares biex isifru l-Ingilterra l-kura. U kull ma jmur dan in-numru qed jiżdied. Għaldaqstant il-maratona ta' din is-sena hija kruċjali biex Putino Cares iwettaq proġett ġdid fiċ-ċentru ta' Londra. Din hija festa ta' familja għal kulħadd, idħul huwa b'xejn ħajkun hemm ħafna attivitajiet, ħajkun hemm min jiflaħ jilgħab il-futbol, jistidnuh il-kumpaniji kollha l-ħbieb jingħaqdu jiġu jilagħbu l-futbol. Dawk li għandhom it-tfal ħajkun hemm xalaqata ta' attivitajiet ta' tfal, ħajkun hemm ukoll ħafna entertainment fil-għaxija u min ma jistax jingħaqad magħna hemmhekk ħankunu qegħdin inxandru live fuq l-istazzjonijiet kollha lokali. Mr. Kane appella biex kulħadd jgħin lil dawk inqas ix-xurtjati u fl-istess waqt dawk li għaddejjin minn sitwazzjonijiet ta' mart jagħmlu kuraġġ b'xulxin. Grazzi tal-Alla sibna jnuna minn kulħadd, speċjalment minn Putino Cares, li naħseb jiena l-lum ġurnata t-tieni familja tiegħi. Putino the best. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.